Min wara dar il-ħaddiema u r-rappreżentanti tagħhom għaddejjin negozjati mit-tmexxija tal-Linja Nazzjonali tal-Ajru l-Air Malta biex it-taqsima tal-inġinerija tinbieħ għas-somma ta' 30 miljun euro u tħalli l-Air Malta dipendenti għall-aħħar fuq min sejħu fideh din it-taqsima. Din il-manuvra qed tiġi mfissra mill-esperti bħala waħda disprata. Dan għaliex biex idaħħal 30 miljun euro ta' darba, il-Ministru Konrad Mizzi se jneżżel l-Air Malta minn arterja prinċipali tal-kumpanija li mingħajrha se tieħu daqqa ta' ħarta kbira l-operazzjoni fuq bażi ta' kuljum. Fost il-problemi li se tkun qed titwikka bihom l-Air Malta, fuq quddiem se jkun hemm dewmien esaġerat fit-tiswiet urġenti li tul il-45 sena b'taqsima tal-inġinerija mill-aktar effiċenti dejjem kienet f'pożizzjoni li ssolvi l-problemi akuti li sabet ma' wiċċa l-kumpanija. Mhux biss iżda tali sitwazzjoni tista' twassal ukoll biex la darba tinbieħ it-taqsima tal-inġinerija li tieħu ħsieb l-ajruplani kollha tal-Air Malta f'termini tekniċi u li jkunu 100% tajba biex itiru, l-Air Malta se tkun qed titlef l-esperjenza u l-kapaċità tal-ħaddiema f'dan is-settur li s'issa kienu vitali għall-operazzjoni kollha tal-Air Malta u mhux biss fl-aspett ta' manutenzjoni tal-ajruplani. Ir-rwol ta' din it-taqsima huwa wieħed kruċjali fl-operat tal-kumpanija għaliex huwa biss grazzi għax-xogħol tagħha li l-Air Malta tista' ta' kuljum tħaddem qatt ta' titjiriet grazzi għad day-to-day maintenance u l-iċċekkjar tal-ajruplani ta' kuljum kif ukoll is-service li l-istess ajruplani jingħataw kuljum. Din il-mossa issegwi l-manuvra li l-Air Malta li żomm il-ħlasijiet ta' 15 miljun euro lill-Ena Malta biex jidher li hemm profitt iżda li l-istess profitt tosfor ġimgħa wara meta kellu jitħallas dak il-kont.